Id-deputat nazzjonalista David Take li huwa wieħed mit-19 il-deputat li nhar it-tlieta sfiduċjaw lil Adrian Delija qal li l-kriżi fil-Partit Nazzjonalista hija ġlieda biex l-istess partit jiġi salvat minn idejn nies li daħlu biss biex idaħluh ġo ħajt. Hawnhekk għandna ġlieda għaddejja. Ġlieda biex dan il-partit insalvawh minn 4 min nies illi ħatfuh bl-iskop biss li jkissruh. Din il-ġlieda li qegħdin nagħmlu hija ġlieda biex insalvaw lill-Partit Nazzjonalista minn idejn min daħal biss biex iddaħħlu ġo ħajt. B'reazzjoni għal dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, David Take stqar li dak mhux diskors ta' persuna li jrid il-ġid tal-Partit Nazzjonalista. Illum meta kont qed nara li l-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista jitkellem, ir-reazzjoni tiegħi kienet dana mhux persuna illi jixtieq illi jsolvi l-problemi. Dana mhux persuna illi irrid il-ġid għall-partit tagħna. Take appella lin-nazzjonalisti biex jingħaqdu magħhom ħalli l-Partit Nazzjonalista jinħeles mill-mostru li qed jipprova jaħkmu. Wejjew magħna ingħaqdu magħna biex dal-partit neħilsuh minn dan il-monstru li qed jipprova jaħkmu. Intant, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo talab għar-riżenja tad-deputati nazzjonalisti illi votaw kontra Adrian Delija. Dan għamlu waqt kummenti li tal il-medja barra d-Dar Ċentrali l-ħamis fil-għaxija, ftit momenti qabel mal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn attakka lill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Jekk jiena votajt kontra l-kap, illum ħan nirriżenja jiena. Simple as that. Ġifieri ma nistax nivvota kontrik u batan neqpa. Arrigo stqar illi l-attakk tad-deputati nazzjonalisti ta' Busuttil huwa wieħed sistematiku u bil-ħsieb. Ġilli qamet qabel maratona ta' ġbir ta' fondi. Xi kultant kellna kien nikkanċellaw maratona ta' ġbir tal-fondi. It-tajmjata? Yes, jien għandi l-impressjoni li t-tajmjata. Intant fuq il-medja soċjali id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo qal illi ir-riżenja tad-deputati li sfiduċjaw lil Adrian Delija hija inevitabbli, speċjalment jekk il-proċess illi nbeda din il-ġimgħa ikompli.